l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fadal biss ftit aktar minn ġimgħa għar-raba' edizzjoni tal-festival li jiċċelebra l-lingwa Maltija, Mużika Mużika, b'20 kanzunetta oriġinali. Dan-avveniment se jittella bejn l-14 u s-16 ta' Marzu. Il-Festival Mużika Mużika se joffri għal darb'oħra pjattaforma prestiġjuża lil kontestanti fejn se jiġu preżentati 20 kompożizzjoni bl-ilsien Malti, akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ta' Malta. News tkellem mal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li spjega magħna x'inhuma l-aħħar tħejjiet għal dan il-festival li kull sena jiġi segwit minn eluf ta' nies. Mużika Mużika huwa festival għal qalb il-poplu Malti għax jiċċelebra waħda mill-iktar affarijiet eżies għalihom, il-lingwa Maltija, il-lingwa tagħna li tiddefinina bħala Maltin u aħna din niċċelebrawha billi npoġġuha fuq palk tant sabiħ u tiġi ċelebrata wkoll b'diski u mużika mill-isbaħ. Waħda mill-iktar affarijiet sabiħa hi li bis-saħħa ta' Mużika Mużika joħorġu 20 diska bil-Malti ta' kwalità u ta' livell għoli ħafna kull sena. U anke din is-sena se jkun hemm 20 disk oħra ġdida bil-Malti li żgur se jinżlu wasel mal-pubbliku Malti u għawċir. Tinsemmi wkoll l-Orkestra Nazzjonali. Kif kien imħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet, Mużika Mużika ta' din is-sena se jinkludi elementi 3D biex juri moviment bil-viżwal minn kwalinkwe angolu kif ukoll għad kbir ta' LED screens u elementi jiċċaqalqu li se jikkumplimentaw l-istil uniku tal-palk. Din is-sena wkoll se nerġgħu naraw il-lejla tal-klassiċi li se ssir il-ġimgħa 15 ta' Marzu. Lejla li bosta nies jistennewha biħġarhom biex jesperjenzaw kanzunetti klassiċi Maltin li jiġu interpretati minn diversi kantanti stabiliti fix-xena tal-mużika lokali flimkien mal-parteċipanti finalisti. Il-biljetti u aktar tarif dwar il-festival jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit uffiċjali mużikamużika.mt.